In-negozju f'Malta qed jirriskja li jonqos bin-nofs. Dan qed jgħiduh mhux biss ekonomisti iżda wkoll imprendituri li tkellmu ma' Net News hekk kif pajjiżna qed jiġġieled il-mixja tal-COVID-19. Minn barra l-pressjoni qawwija li tefa' fuq il-qasam tas-saħħa dan il-virus qed ikollu impatt negattiv immens fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Min nofs il-lejl tal-erba' postijiet pubbliċi bħal ristoranti, bars, gyms u casinos ingħalqu b'mod indefinit wara l-ħruġ ta' avviż legali. Tal-avviż jordna wkoll l-għuq ta' kafetteriji, ċinema, mużewijiet, clubs u diskoteki, swieq miftuħa, indoor swimming pools kif ukoll il-pixxina nazzjonali, postijiet tal-gaming u tal-bingo, banek tal-lottu u ħwienet tal-betting. Ristoranti, bars u kiosks tal-ikel jistgħu jibqgħu ibijaw ikel għal takeaways kif ukoll jagħmlu deliveries u dawk fil-hotels qed jitħallew joffru servizz fil-kamra lil klijenti tal-lukanda kif ukoll jagħmlu deliveries lil klijenti barra mill-lukanda. L-avviż legali ma jagħtix data ta' skadenza u għaldaqstant mhux magħruf kemm se jdum fis-seħħ, iżda jgħid li s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tista' permezz ta' avviż fil-Gazzetta tal-Gvern tordna l-għeluq ta' postijiet pubbliċi oħrajn. Il-qasam ta' turiżmu kien fost l-ewwel li beda jħoss id-daqqa. Issa l-Gvern qed jiġi mwissi minn diversi esperti fil-business u ekonomisti illi pajjiżna ser jieħu d-daqqa li tista' titfa' lill-ekonomija tal-pajjiż arkobteha. Fl-aqwa xenarju jekk il-pandemija f'pajjiżna tiġi kontrollata fi żmien 3 jew 4 xhur, il-pajjiż ikollu bżonn tal-anqas sena sabiex jirkupra mid-daqqa b'diversi negozji ma jirnexxilhomx jirkupraw. L-impatt ser iħossuh ukoll ħaddiema barranin f'pajjiżna l-aktar dawk li jaħdmu fil-qasam tat-turiżmu u l-catering.